Fisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Lejli Grima. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' seta' bla tarf li taħkem fuq kollox fis-sema u fl-art, isma' bit-tieba it-talb tal-poplu tiegħek u għatina il-paċi fi żmienna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien il-mulej kellem lil Samwel. Kemm saddum qalbek sewda għal Sawl meta jien neħħejtu minn sultan ta' Iżrael. Imla l-qarn biż-żejt u itlaq. Jien se nibagħtek għand Ġesse f'Betlemita għaliex minn fost uliedu jien għażilt għalija sultan. Samwel wieġeb, kif nista' mmur? Jekk ikun jaf Sawl joqtolni. Il-mulej wieġbu. Hu oġla miegħek, għid li mort biex tagħmel sakrifiċċju lill-mulej. Sejjaħ lil Ġesse għas-sakrifiċċju, jien imbagħad nurik x'tagħmel u lil min ngħidlek tidlikuli sultan. U Samwel għamel kull ma qallu il-mulej u mar Betlehem. Ix-xjuħ tal-belt marru jilqgħuh imrieda u staqsewh. Ġejt hawn bisliem u hu wieġeb. Bisliem ġejt biex nofri sakrifiċċju lill-mulej. Tqazzu u ejjew miegħi għas-sakrifiċċju. U hu qaddes lil Ġesse u lil uliedu u sejħilhom għas-sakrifiċċju. Ġara li malli waslu Samwel ra lil Elijab u qal: hawn quddiem il-mulej il-midluk tiegħu, u l-mulej qal lil Samwel: tħares lejn is-sura tiegħu jew it-tul ta' persuntu għax jien diġà warrabtu, għax il-mulej ma jarax bħalma jara l-bniedem dak biss li jidher fil-għajn imma il-qalb. Ġesse sejjaħ lil Abinadab u resqu quddiem Samwel u dan qal: anqas lil dan ma ħatar il-mulej. U Ġesse ressaq lil Samma. Samwel qal: anqas lil dan ma ħatar il-mulej. Ġesse ressaq quddiem Samwel 7 minn uliedu, imma Samwel qallu: il-mulej ma ħatar lil ħadd minn dawn, u s-sokta jgħidlu: dawn huma t-tfal kollha. Wieġbu Ġesse: għat-tfadal iż-żgħir qiegħed jira n-naġ. U Samwel qal lil Ġesse: ibgħat għalih u ġibu għax ma noqogħdux fuq il-mejda qabel ma jiġi hawn. U batalih u ġibu. Kien żagħżugħ ruxxan, għajnejh ħelwin u sabiħ fis-sura tiegħu. U l-mulej qal lil Samwel: qum u idilku għax dan hu. U Samwel ħafideh il-qarn biż-żejt u dilku quddiem ħutu. Minn dakinhar il-quddiem niżel fuq David u ħakkmu l-ispirtu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Sibt il-David għaddej tiegħi, sibt il-David għaddej tiegħi. Dert fl-modi lil ħbiebek u għettilhom, jiena qedt il-kuruna fuq ras wieħed qalbini, ħtart żagħżugħ u wollejtu fuq il-poplu. Sibt il-David għaddej tiegħi. Sibt il-David għaddej tiegħi biż-żejt imqaddes tiegħi dliktu, tkun idi dejjem miegħu u nsaħħu wkoll bidrijaw. Sibt il-David għaddej tiegħi. U isejjaħ li int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi u jiena nagħmlu liben il-kbir tiegħi l-oħla fost islaten tal-art.
sibt il-David għaddej tiegħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Alla ta' Sidna Ġesu Kristu idaw lilkom l-għajnejn ta' qalbkom biex tarfu x'inhi t-tama tas-sejħa tagħkom. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien f'jum is-sibt Ġesu kien għaddej minn għalqa miżruwa u d-dixxiepli tiegħu huma u mexjin bdew jaqtgħu iż-żbul. U l-Fariżej staqsewh: Ara, għaliex qegħdin jagħmlu dak li ma jiswiex nhar ta' sibt? U hu qalilhom: qatt ma qrajtu x'għamel David meta kien fil-ħtieġa u ħadu il-ġuħ u dawk li kienu miegħu, kif daħal fid-dar ta' Alla fi żmien il-qassis il-kbir Abjatar u kien il-ħobs tal-preżenza quddiem il-mulej li ħadd ma kien jista' jieklu ħlief il-qassisin u ta' minnu wkoll lil min kien miegħu. U qalilhom: is-sibt kien magħmul għall-bniedem u mhux il-bniedem għas-sibt. Għalhekk bin il-bniedem tas-sibt ukoll huwa s-sit. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-lum eżies jurina tassew kif jaġixxi Alla. Alla ma jħariex lejn l-ċuħ, lejn dak li jidher minn barra, imma jħares lejn il-qalb tal-bniedem. Għax il-qalb tal-bniedem hemm dak kollu li jista' jagħmel il-ġid, it-tajjeb, hemm il-veru jien. Mhux ta' bxejn Sant'Ustin kellu frażi li kien iħobb jgħid: meta trid titlob, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għalaq il-bieb warajk u fil-fond ta' qalbek tiltaqa' mal-mulej. Rajnieh hekk l-ewwel qari llum l-għażla ta' David. Jintażel l-iżgħar wieħed, l-aktar wieħed li m'għandux esperjenza, sempliċi raj, imma Alla jażlu u jaħtru biex ikun is-Sultan ta' Iżrael. L-istess il-Vanġelu tal-lum. Qegħdin naraw il-Fariżej jikkundannaw lid-dixxiepli għaliex qatgħu ftit żbul, għaliex il-Lut kellhom il-fuq minn 360 liġi, preċetti, mhux kmandamenti, regoli biex isegwuhom. Anke saħansitra l-jum tas-sibt kellhom miktub stabbilit kemm int tista' timxi. U Ġesu hawnhekk jagħmilha ċara, huwa s-sibt li kien magħmul għall-bniedem u mhux il-bniedem għas-sibt. Kemm ħafna drabi aħna wkoll nivvintaw liġijiet, regoli biex intaqlu il-ħajja ta' xulxejn. Ejjew nitolbu il-mulej, ejjew nersqu qudiemu b'qalbna miftuħa. Ejjew nitolbuh biex jimla l-dejn qalbna bil-kelma tiegħu. Dan huwa dak li jedna infatti fil-versett ta' qabel il-Vanġelu dal-għodu. Ħatkun tassew din it-talba ċertezza tagħna u fl-istess ħin talba lill Alla biex il-kelma ta' Ġesu iddawwal
l-għajnejn ta' qlubna. Bil-mewt u l-qawmin tiegħu mulej Ġesu ħelisna biex ngħixu dejjem aktar fil-ħelsien ta' Awliet Alla. Inresqu qudiemu it-talbiet tagħna. Għall-Papa, l-Isqfijiet, s-Saċerdoti sabiex kollhom ħeġġa u mmexxija mill-Ispirtu ikomplu jaqdu lill-Knisja bis-servizz tagħhom nitolbu. Għal pajjiżna sabiex dejjem ikollna liġijiet ġusti għal ġid ta' kulħadd u sabiex il-koll kemm aħna inħarsuhom b'kull responsabbiltà nitolbu. Għalina hawn miġbura sabiex il-ħelsien li ksibna minn Kristu jenna narfu nażlu dak li hu tajjeb u nwarbu dak li huwa ħażin nitolbu. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażejs tal-Madonna ta' Pinu inti tbierek u tqaddes il-familji kollha tagħna. Għamel li l-familji tagħna ikunu għalqa għammiela li fihom tikber il-kelma tiegħek nitolbu. Inresqulek mulej Ġesu id-batija is-sofferenza ta' ħutna il-morda ta' dawk li qegħdin iħossuhom weħidhom. Għamel li jsibu l-għajnuna minna u għati l-qawwa lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla li fi Kristu għamiltna Awliet ħielsa għatina la mansiru qatt il-sira tal-proġetti jew l-attivitajiet tagħna, imma narfu nirrealizzaw dak kollu li jibnek jitlob minna. Int li tgħix wis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li niċċelebraw dawn il-misteri kif jixraq, għax kull darba li jinġeddu it-tifkira tad-don ta' dan is-sagrifiċċju iseħħ l-emil tal-fidwa tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li inti battulna bħala Salvaturu feddej, mamul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwielet minn Marja Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ dejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal ħajja.
Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Għaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Għaddejs ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirrajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara dikla ħal kalċi reġarad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewtijek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tijek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u namlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u inroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jiexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun it-tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrejb, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħariex lejn dunubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u laqda li jintrit fija, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja atina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Nitolbu. Atina mulej l-Spiritu tal-imħabba tiegħek biex kif inti tmajtna l-kol minn ħobża waħda tas-sema, hekk ukoll fit-tieba tiegħek tagħmilna qalb waħda bejnietna. Bi Kristu Siedna. Ngħidu 3 Ava Marijiet u npoġġu l-lumek
taħt il-ħarsa ta' Omna Marija, mhux biss il-familji tagħna, imma niftakru partikolarment fl-emigranti tagħna. Ħafna minnhom speċjalment dawk tal-Kanada u anke l-Awstralja ikunu maqudin magħna ta' kuljum waqt dejn il-quddiesa permezz tal-mezzi soċjali. Nixtieq infakkarkom li bħalissa il-quddiesa mhijiex tixxandar fuq il-Facebook tas-santwarju u dan minħabba xi ħsarat li aħna m'għandniex kontroll fuqhom. Però il-quddiesa tibqgħu dejjem tistgħu issegwuha il-ġurnata kollha issibuha fuq il-YouTube tad-Djoċesija ta' Għawdex. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Għal dawk li segwuna minn djarhom li qegħdin ġifieri jgħixu Malta dejn il-quddiesa tiġi jimxandra kull jum fuq Xejk TV. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.